Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil għatta ħin twil mal-istudenti universitarji fit-tmiem dibattitu li sar bejn il-mexxejja fl-università. Bħala debate naħseb kien debate li vera kien maqsum ġifieri anke bħala questions, kien hemm questions tipo aimed at the Prime Minister u oħrajn li Simon Busuttil. Naħseb li kien debate demokratiku ħafna li aħna bħala studenti ħadna utmost minnu ġifieri kien iktar debate li stajna ninvolvu ruħna aħna fih. Il-mexxejja ma tittiżen bejn Malta jew il-korruzzjoni. Joseph ma jridx speċi jgħid x'għandu kontra ma kienx Kembri u Konrad Mizzi u Simon speċi x'ħajamel jekk ħajitlaq. Kien dibattitu tajjeb ħafna, Simon Busuttil jitkellem tajjeb ħafna u kien il-vuċi tal-istudenti tal-Università kollha u anke kellna rispons kbir minħa tal-istudenti kellem għad kbir ta' studenti li approvaw dak li kienet jgħid Simon Busuttil. Imma waqt li wara d-dibattitu Simon Busuttil tħallat mal-istudenti tal-Università, mhux l-istess jista' jingħata l-Prim Ministru Joseph Muscat illi sparixxa mill-ewwel minn fuq il-kampus biex minflok mar jindirizza konferenza tal-aħbarijiet. Dan minkejja l-preżenza ta' uffiċjali laburisti fl-Università sa minn kmieni filgħodu. Madanakollu, waqt id-dibattitu ħareġ ċar li l-istudenti għamlu l-għażla tagħhom u dan wassal biex Muscat mill-ewwel ħarab mill-Università fit-tmiem id-dibattitu tal-mexxejja. Dibattitu li matulu Muscat kontinwament ikkomunika mal-uffiċjal tal-komunikazzjoni tiegħu Kert Farrugia biex ikun jaf x'għandu jgħid. U tista' ma tqisek Franco De Bono. Skandalizzaru għax ġibt il-telefon. Ilek sijaw nofs tiħu il-messagġi man Kert Farrugia biex jgħidlek x'għandek tajt. Prof. Kassola, tixtieq tagħti kumment tiegħek fuq il-mistoqsija jew le? B'risposta mill-aktar fqira min-naħa tal-Prim Ministru. Tal-inqas taf tikkopja, tal-inqas taf tħares u tikkopja, bravo, proset. Wara d-dibattitu flok tħallat mal-istudenti bħal Simon Busuttil, il-Prim Ministru telaq lejn il-Belt Valletta għall-konferenza tal-aħbarijiet u kien hemmhekk fejn ħassu komdu jiltaqa' man-nies. Fl-skate park tal-Imsida, il-forum żgħażagħ laburisti kellhom juru d-dibattitu live għal-folla li suppost kellha tilqa' lill-Prim Ministru fl-Università. Iżda jirriżulta li l-attendenza hawnhekk kienet fqira wkoll tant illi Muscat lanqas biss mar jingħaqad magħhom fit-tmiem id-dibattitu.